Il-festa tal-Għid il-Kbir ġiet u għaddiet u l-erba' kien imess li tiġi ċċelebrata l-festa ta' San Girgor, tradizzjoni li tmur lura mal-500 sena. Din il-festa oriġinarjament kienet wieda li kien għamel il-poplu fi żmien il-pesta sabiex jinħeles darba dejjem mill-qerda li din ġabet magħha. Il-weda kienet li jekk San Girgor jeħles il-Maltin mill-pesta isir pellegrinaġġ kull nhar ta' erba' fuq Lejt il-Kbir sal-Knisja ta' dan il-Qaddis f'Tar fiż-Żejtun. L-erba' filgħodu saret purċissjoni mill-Knisja ta' San Klement fiż-Żejtun għall-Knisja l-Antika ta' Santa Katerina fiż-Żejtun stess fejn hemmhekk saret qudiesa. Wara l-purċissjoni fiż-Żejtun, in-nies reħewla lejn Marsa Xlokk fejn sa minn kmieni filgħodu intramaw qatt ta' gabbani tal-ikel, ħelu u xorb, buħud jipparteċipaw fil-lob tat-tombla li tkun mistennija minn bosta. Ħafna jieħdu wkoll din l-okkażjoni sabiex jaqbżu l-baħar għall-ewwel awma tas-sena. Dan l-istazzjon tkellem ma' diversi nies li niżlu Marsa Xlokk sabiex igawdu din il-festa ta' San Girgor. Buħud minnhom qalulna li din il-festa jkunu qegħdin jistennewha bil-ħerqa minn sena l sena. Jina ninżel ma' tfal, suppost għandi posti ieħor imma nippreferi ma' tfal dil-festa u kun kuntenta magħhom. U l-inħobba bħala daqsxejn żvok. L-lum l-ewwel darba kombinazzjoni jien. Ma xart qed nieħdu gosta. Le, meta nista' dejjem niġi. Le, diment li nkun nista' inħobba ħafna l-festa ta' San Girgor, nipprova niġi kull sena, infatti noħodha off. U għalfejn tħobba daqshekk? Inħobb nilab it-tombla, kif ġejt mort niekol, mort dawra bid-dajsa, issa mun nilab naqa' tombla, naqra fira u mun lura lejn id-dar. Il-fira u t-tombla nies assista timxi. Ma ħadna pjaċir, qed nieħdu pjaċir. Lejn niġu spiss. Spiss ngħaddu hija. Xi tkunu qed tistennew li taraw? Tara l-ambjent u l-monti mbagħad tgħaddi tikol xi ħaġa. Le, kull sena nkun qed nistennija bħallum, nieħu l-lejf mix-xogħol nkun qed nistennija bħallum. U x'liktar li tistenna? It-tombla speċjalment inħobba ħafna l-fiera. U x'liktar ħaġa li toġobkom fil-festa? Aħna bħala ħarġa u aħna nimxux niġu minn Birzebbuġa, niġu nagħmluha bħala mixja. U minn dejjem aħna minn ċkunitna u ħobbu niġuha. Baħuti hemm baħuti. Allura nintaqgħu hekk. Niġu flimkien. Nintaqgħu. Imma sabiħ tiġi daqsxejn sawek San Girgor nistennewha. Sabiħa wkoll. Nibda nara t-temp kif ħajkun. Le, niġu. Nħobbu niġu kull sena. U xi tkunu qed tistennew? Xejn speċjali ta' niġu, nduru, morru niklu, morru d-dar. Le l-ewwel darba ta' biex kull sena. Kont ninżel qabel immissa tajna naqra sal-lum nżilna naqra. Wara qisha l-pandemija law. Wara l-pandemija badna ninżu kulħadd dak li jkun. Qisu bħal bidem far. So it's lovely to be back, it's beautiful. So, sabiħa. Intant din il-festa tan popolari mal-Maltin, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg żar it-toroq ta' Marsa Xlokk fejn hemmhekk iltaqa' ma' diversi bejjija tal-Monti, sidin tal-ħwienet u man-nies tal-lokal. Akkumpanjat mid-deputati tal-Partit Nazzjonalista David Aġus u Janice Ketkuti, kienu bosta dawk li waqt li tkellmu mal-kap tal-Partit Nazzjonalista irringrazzjaw għall-ħidma kontinwa tiegħu.